Fir-riflessjoni l-katekezi tagħna llum eżistijie xtaqt illi hekk nirriflettu ftit b'mod opportun insabu fix-xahar ta' Ottubru dwar it-talba ta' Rużarju, l-qawwa ta' Rużarju. Diversi drabi naf li tkellimt anke fuq it-talba ta' Rużarju, ċertament diversi drabi anke intom smajtu dwar it-talba ta' Rużarju. U ma ħanejt xejn ġdid xejn partikolari, llum aktar fis-sens ta' tħeġġiġa hekk fil-qalb tiegħi fit-qalb tiegħi għaraft ħafna din ix-xewqa illi inħeġġiġkom eżis ħuti għal din it-talba ta' Rużarju. Ekku, nixtieq illi npoġġi daqsxejn ftit it-talba ta' Rużarju f'kuntest li aħna qegħdin ngħixu. Fejn l-uħud it-talba ta' Rużarju llum il-ġurnata jqisuha forsi bħala talba antika, talba antikwata, talba ta' tfal, talba repetittiva, talba illi ddejqek. Fl-istess ħin għandna eżistijej sejħat minn Omna Marija fid-deritt tagħha li hija titlob sabiex aħna tassew nitolbu t-talba ta' Rużarju ma pereżempju l-Madonna għamlet ġewwa Fatima meta hemmhekk hija deret għan numru ta' drabi u deret propju anka taħt it-titlu bħala Sultana ta' Rużarju. U allura eżistijie kemm huwa importanti ħafna li nirdu nirriflettu ftit fuq dawn iż-żewġ attitudnijiet minnaħa tal-bnedmin uħud llum anke fil-Knisja igorru fuq it-talba ta' Rużarju. Minnaħa l-oħra is-sema il-Madonna titlobna sabiex nitolbu Rużarju. U jiena naħseb eżisti li biex nitolbu t-talba ta' Rużarju irridu imbidlu l-attitudni tagħna l-ewwel qabel kollox. X'qed nifhem biha imbidlu l-attitudni tagħna. It-talba ta' Rużarju eżistejna f'ħajti skoprejt li hija talba ta' ċkejknin. U biex nitolbu Rużarju eżistijej bil-verità, biex naqtaw ix-xewqa tal-Madonna li aħna nitolbu talba ta' Rużarju, jeħtieġ irridu nbidlu l-attitudni tagħna. Jeħtieġ li nersqu lejn Marija, nersqu għal din it-talba bl-attitudni ta' qalb ċkejkna, bl-attitudni ta' tfal. Ġesu għalinna li il-misteri tas-saltna jarrafhom li ċkejknin. Interessanti il-Madonna fid-deritt tagħha diversi drabi għalkemm mhux dejjem tidher lit-tfal u anke meta tidher l-adulti huma verament adulti li għandhom qalb ta' tfal. Dak li Marija tfittex eżisti fid-deritt tagħha mhux tant li persuna tkun tifel żgħir, tifla żgħira jew raġel kbir jew mara kbira, imma il-qalb ċkejkna. Marija hija li l-messaġġi tagħha irdu jgħaddu mit-triq twila tal-bniedem. U twal triq tal-bniedem hija qalbu. Għax hemmhekk il-bniedem jgħaddi minn kull tip ta' deċiżjoni fil-qalb tiegħu. Imma Marija eżistijiet indirizzaha direttament il-messaġġ tagħha biex nitolbu Rużarju. Messaġġ li huwa tant kbir għax ġej minn Alla. Tindirizzah li ċkejknin. U forsi din hija l-attitudni li hemm bżonn aħna nibdlu. Inneħħu l-arroganza li għandna xi drabi jista' jkun li anke fil-Knisja li aħna nippretendu li aħna nafu t-talb. Id-drabi meta aħna nippretendu li aħna nafu kif għandna nitolbu. It-talba ta' Rużarju meta Marija tħeġġiġna hija il-pedagoga, hija l-għalliema, hija dik li qed tmexxina fir-realtà kif aħna għandna nitolbu. Talba ta' Rużarju talba ta' minnu ċkejken, ta' min ma jafx jitlob u l-Om tas-sema tpoġġilna f'idejna din it-talba. Kif tpoġġilna wkoll l-Om ta' din l-art li Omna l-Knisja. Ninsisti eżisti fuq din l-attitudni ta' ċkunija fit-talba ta' Rużarju. Nixtieq nippreżentalkom figura, il-figura ta' David fl-Antik Testament. David kellu il-missjoni li jaffronta l-Gulija. David kellu il-missjoni li jaffronta il-qawwa ta' dak iż-żmien. Nistgħu ngħidula li kienet qawwa politika, kienet qawwa soċjali. Hija l-ġlieda bejn dan iċ-ċkejken ludi u dan il-kbir Filistew. Is-Sultan Sawl xtaq li David imur jiġilidlu b'ħafna armatura. Però David ma jħossux postu f'din l-armatura. David din l-armatura jneħħiha u jmur taraj li kien sempliċi u ċkejken, biżbandola u 5 ċakit. Imur jaffronta din ir-realtà ta' qawwa fi żmienu mhux eżistijej. Bil-qawwa umana imma jmur biċkunija
u bil-qawwa ta' Alla. U fil-figura ta' dan iċ-ċkejken David eżistijina nilmaħ il-persuni li jixtuq jitolbu Rożarju bis-serjetà. Il-kuruna ta' Rożarju isa dik l-iżbandola li David kellu fidejh, il-5 ċakit huma l-5 posti ta' Rożarju. Però l-iżbandola u ċ-ċakit waħedhom ma setgħu jagħmlu xejn. Kienu l-iżbandola fidej iċ-ċkejken David illi verament għamlet il-qawwa. Kieku l-iżbandola u l-ċakkiet kienu fidej xi ħadd gburi ma kienux ikollhom dak l-effett illi kellhom fidej David. Allura eżistijej x'inhu l-paragun li qed inġib. Mhuwiex ir-Rożarju fih innifsu u waħdu fl-arja isu xi ħaġa maġika illi għandu din il-qawwa. Imma huwa Rożarju fidejn iċ-ċkejknin, hija l-iżbandola fidej David, il-Rożarju fidejn iċ-ċkejknin li ma jmorrux bl-armatura ta' din id-dinja, imma jmorru bil-qawwa ta' Alla illi se jkollu effett kbir biex jintrebaħ il-għadu l-kbir tal-poplu ludi. Gulija. Aħna l-lum eżistij għandna bżonn li nkunu dawn in-nies ċkejkna. In-nies Marjani huma n-nies ċkejknin, sempliċi, lumli, li jpoġġu l-fiduċja tagħhom kompletament f'Alla f'Omna Marija, mhux fihom infushom, mhux fil-qawwa tal-argumenti tagħhom, mhux fil-qawwa tat-teoloġija u l-filosofija, soċjoloġija u l-psikoloġija, imma li l-qawwa tagħhom tinsab verament fil-qawwa tal-mulej, kif insibu fl-Antik Testament bl-ebda qawwa jew seta' imma bl-Ispirtu ta' Alla. Iċ-ċkejknin huma dawk li għandhom din il-fiduċja totali. U Marija eżistijej hija l-iċken waħda fis-saltna tal-Alla. Għax hija l-iċken hija l-ikbar. Imma hija l-iċken waħda xi dik li hija verament avdat fil-qawwa ta' Alla f'ħajjitha. Meta Gabriel eżistijej iħabbrilha il-miraklu, l-misteru kbir li l-iben Alla ħajsir bniedem permezz tagħha. Kif se jseħdan hija tintelaq fil-qawwa tal-Ispiritu li Gabriel jgħidilha meta l-Ispiritu jinżel fuqek. Wettaq dal-miraklu ġewwa fik. Imma hija Marija se tilqa dan id-don tal-Ispiritu b'din il-qawwa kollha li kellu jagħmel fiha għaliex kienet ċkejkna. U forsi dan hu messaġġ qawwi li l-Madonna iva twaslinna meta hi fid-derit tagħha tażel nies ċkejknin sempliċi għaliex qed tażel nies li kienu bħala, nies li kienu lesti jafdaw l-Alla akkosta kollox, akkosta kull persekuzzjoni. Ħafna drabi naraw viżjonari li għaddu minn ħafna persekuzzjoni, barra mill-Knisja, fil-Knisja, minn saċerdoti, minn isfijiet. Tanti għaddu minn persekuzzjoni kif ġara ġewwa Lur, ġewwa Fatima, l-ebda każ mhu eċċezzjoni. Imma propju bħal Marija l-kapaċità li wieħed jafda f'Alla. Il-Madonna wkoll għaddiet minn persekuzzjoni, anke minn San Ġusepp li ma femix mill-ewwel irid jibgħatha bil-moħbi. Mhux ħaġeb meta l-Knisja ma tifhimx mill-ewwel, anke l-messaġġ ta' Marija. U meta tkun trid tibgħatha lil hemm bil-moħbi wkoll. Eżistijej, Marija tistidinna sabiex aħna nilqgħu it-talba ta' Rożarju kif jgħidilna l-Papa Ġwanni Pawlu T fl-ittra tiegħu fuq ir-Rożarju. Diversi drabi l-Madonna semmet leħina. Diversi drabi l-Madonna semmet leħina. Ejjew aħna nagħtu widen eżistijej għal dillhom li semma leħina fl-istorja tal-umanità, fl-istorja tal-Knisja, sabiex aħna nkunu nistgħu nilqgħu il-messaġġ tagħha li nitolbu t-talba ta' Rożarju u nafdaw fil-qawwa tat-talba ta' Rożarju tan ċirkustanzi li aħna dejjem minnhom. Però biex nagħmlu dan rridu nkunu nies ċkejknin. Marija hija ċkejkna, it-talba tagħha tafda fidej iċ-ċkejknin. Nixtieq nagħmel dan l-enfasi, hemm bżonn nikkonvertu biex nitolbu Rożarju, u mbagħad bekk ir-Rożarju jġib konverżjoni f'ħadd ieħor. Biex titlob ir-Rożarju bis-serjetà trid tikkonverti, titneħħi s-supervja mill-qalb tiegħek, titneħħi l-gburija. L-istess repetizzjoni eżistija għall-gbarat uħossuha min jaħseb li hu xi ħaġa, iħossu sublaħ, jirrepeti l-istess talba, għax il-Madonna titiċċeknek hija waħdi. Tittamlek ċkejken, titkisser is-supervja li hemm fik anka fil-Knisja eżistijej. Għax fil-Knisja xi drabi kif qal il-Papa Ġwanni Pawlu T, ir-Rożarju hemm min irid warbu. Ir-Rożarju min irid jarah bħala xkiel. Il-Rożarju min jarah bħala xi ħaġa antikwata. Allura ir-Rożarju eżistijej biex niskopruh, ir-Rożarju mhux xi devozzjoni għal bid-devozzjonijiet l-oħrajn, imma fih il-qawwa tal-preżenza ta' Omna Marija. U allura biex nifhmuh irrid nidħlu fil-preżenza tal-Madonna. Ir-Rożarju eżistija għalhekk għal ċert qaddisin
sar letteralment talba illi waslithom fl-apiċe tal-Qdusija, bħalma kien Bartolo Longo, bħalma kien Pio tal-Pjagi, bħalma kien il-Kurat ta' Ars, u ma' qaddisin il-Ġwani Pawlutini proponijom bħala verament qaddisin illi mxew bit-talba tal-Rużarju fit-triq tal-Qdusija fil-ħajja tagħhom, sar karizma partikolari nistanejt fil-ħajja tagħhom fil-Knisja. Karizmi għaddon li l-mulijat il-ħut, pero mux għal-jom imma l-ġit tal-oħrajn biex aħna ifakruna eżisħuti f'din il-qawwa ta' din it-talba. U nixtieq nagħmel enfasi li fil-Knisja għandna bżonn niskopru mill-ġdid din it-talba. Faċilment aħna nikkritikaw lid-dinja, però bżonn induru dawra ma' nfusna. Hemm bżonn induru fl-ambjenti tagħna u naraw kemm verament fejn tidħol din ix-talba tar-Rużarju kemm aħna qegħdin nożżuha fil-parroċċi.